Bejn l-20 u 26 ta' Wissu mijiet ta' żgħażagħ se jiġu f'pajjiżna għal UC Festival. Festival ta' Soċjalisti Internazzjonali li din is-sena kien fdat fidejn il-Forum Żgħażagħ Laburisti. Fost il-persuni distinti li mistennija jattendu għal dan il-festival hemm il-Kanċillier tal-Awstrija Werner Faymann. Issa kkonferma l-preżenza tiegħu huwa b'mod esklusiv nistgħu anke nħabbru hawnhekk illejla illi ħajkun qed jattendu wkoll għal dan il-festival il-Kanċillier tal-Awstrija illi ħajkun qed jingħaqad taċ-ċerimonja tal-ftuħ magħna f'dan il-festival. Matul il-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin inħabbru aktar ismijiet, aktar leaders soċjalisti u soċjaldemokratiċi minn madwar id-dinja mhux biss mill-Ewropa illi ħajkunu qegħdin jingħaqdu magħna f'din l-ikbar fest. Kollox se jattendu madwar 1300 żagħżugħ minn madwar id-dinja kollha. Dawn jirrappreżentaw żgħażagħ soċjalisti minn kull kontinent. Dan il-festival li jsir kull sentejn ilu jsir sa mill-1920. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba fisser l-importanza ta' dan il-festival. Dan huwa festival mhux biss kbir għall Forum Żgħażagħ Laburisti huwa hija attività kbira ħafna anke għall-Partit Laburista, l-ikbar attività li qatt ġiet organizzata taħt il-kappa tal-Partit Laburista. Bħala Forum Żgħażagħ Laburisti kien challenge kbir ħafna għalina jna naħdmu għal din l-attività għal aktar minn sena issa. Fajntu fiha se jintrama villaġġ apposta. F'dan il-villaġġ se jsiru mal-100 diskussjoni f'6 Kull filgħaxija mbagħad se jittelgħu kunċerti u parties minn bands lokali kif ukoll internazzjonali. Il-ftuħ ta' dan il-festival se jsir mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Sa dan it-tant il-Forum Żgħażagħ Laburisti qed tagħmel sejħa l-volontira li jixtiequ jagħtu kontribut f'dan il-festival. Nhar it-tlieta fis-7 ta' filgħaxija fiċ-Ċentru Laburista fil-Ħamrun se ssir laqgħa minnu interessat li jgħin f'dan il-festival.